It-8 ta' Diċembru, jum l-Immakulata Konċizzjoni. Jum għal-qalb ħafna persuni minn għaliex jixtri rigali tal-miliet iżda din il-ġurnata hija jum ta' festa l-Bormliżi. F'dan il-jum il-Knisja Kattolika tiċċelebra l-Marija li ġiet imnisla bl-Dnub tan-nisel fejn fit-8 ta' Diċembru tal-1854 il-Papa Piju IX ddefinixxa d-domna tal-Immakulata. Minkejja li din is-sena il-festa hija waħda differenti, il-Bormliżi xorta tiċċelebraw din il-festa kif jistu. Il-qofol ta' din il-festa b'differenza ġiet iċċelebrata b'quddiesu solenni tlieta filgħodu, ikkonċelebrata mill-Arċipret tal-Parroċċja tal-Madonna tal-Grazzi ta' Ħażabbar, Dun Evan Karwana, bil-paniġġier minsuġġ minn Patri Christopher Karwana. Hawnhekk attendaw wkoll il-Prim Ministru Roberta Bela u martu Lidja Bela, flimkien ma' bosta deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra. One News kellem ma' diversi Bormliżi li qalu kif din id-devozzjoni tagħhom lejn Marija Immakulata tibqa' waħda b'saħħitha, kif qal magħna s-segretarju tal-Banda San George Carmela Bela. Hija festa b'differenza, madankollu aħna l-Bormliżi kapaċi niċċelebraw il-festa ta' ġewwa. Il-Konċizzjoni qiegħda f'qalbna, kienet għadha u tibqa', se tkun is-sena kollha. Dis-sena d-differenza ħad tkun mhux se nagħmlu l-marċi ta' barra, mhux se nagħmlu l-festi ta' barra, ma l-festi ta' ġewwa ħajbqgħu hemm, anzi ħajkonna ċans nifukaw iżjed fuq il-festi ta' ġewwa. Bormliżi oħra saħħu magħna x'fissret għalihom li din is-sena xorta ċċelebraw din il-festa. Dis-sena kollox kif inhi pandemija u kollox ġewwa. Issa aħna mdorrijin għax ġieli ma ħarġiet. Aħna nħobbu ħafna l-Bormliżi u għax il-festa dejjem tiġina fil-Maltem, imma il-mulejek ikun iritu. Aħna laqwa nħobbuha u nitolbuha għal kulħadd. Intant it-tlieta filgħodu f'Ruma l-Papa Franġisku f'xita qalila mar ġewwa Pjazza di Spanja sabiex jiċċelebra din il-festa. Dan minflok iċ-ċelebrazzjoni li ssir f'jum il-Kunċizzjoni wara nofsinhar f'din l-istess pjazza.